Il-kontinent Ewropew irid jagħti l-istess appoġġ lil Lvant Nofsani, speċjalment f'Gaza, kif qed jagħmel fl-Ukrajna. Kien dan il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Malti Robert Abela fit-tmiem is-Summit tal-Komunità Politika Ewropea li sar f'Tirana l-Albanija. Hawnhekk intqal li saret laqgħa bejn numru ta' pajjiżi Ewropej fejn ġiet iffirmata dikjarazzjoni importanti. Affirmajna dikjarazzjoni illi tisħaq fuq l-importanza li l-għajnuna umanitarja terġa' tibqa' titħalla tgħaddi ġewwa Gaza. Ġifieri din hija dikjarazzjoni li tisħaq prinċipalment fuq dak il-punt, hemm numru ta' punti oħrajn imma prinċipalment tifoka fuq din l-importanza li ma jistax ikollok sitwazzjoni fejn għandek mijiet teluf ta' persuni li qed ibatu l-ġuħ, li qed ibatu l-għaġġ, li huma neqsin mill-iktar kundizzjonijiet bażiċi sanitarji li hemm dbatijiet kbar li diffiċli tiddeskrivihom. F'kumment mal-medja, Dr. Abela tkellem kif f'dan is-summit ġiet diskussa l-isfida tal-migrazzjoni, speċjalment minħabba l-aħħar sviluppi fil-Libja. Waqt li qegħdin nitkellmu bħalissa, għandna sitwazzjoni fejn mill-punent ta' Tripli għandek numru ta' tluq ta' dajjest immigranti li huwa ħafna ogħla minn dak li huwa normali. Jiġifieri tafhem kif dat-tensjonijiet li jkollok jimpattaw mill-ewwel il-kwistjoni tal-immigrazzjoni irregolari u allura tifhem kemm pajjiżna huwa viġilanti u kellna suċċessi li mhumiex żgħar f'dawn l-aħħar snin fil-kontroll ta' din il-kwistjoni li però f'sekonda tista' tinbidillek is-sitwazzjoni. Il-Prim Ministru Robert Abela qal ukoll kif dan is-summit sar ftit tal-jiem wara li bdiet il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Ewropa.